Meta tkellmu fattività politika f il-Ministru Edward Xikluna u d-Deputat Laburista Franco Merċiqa fistru l-pass importanti li pajizna għamel kemilu il-Partit Laburista fil-Gvern. Il-Ministru Xikluna s-saħat li sninilu il-Partit Laburista kien wieħed li jaqa għal-Malizja pal-insara fizmini rumani. Partit li kien i-provokat misċej. Dan bil-mod imbidel f'partit li jaqbes għal dak kollu li huwa Malti. Partit li laqa' fih persuna li xeba jara l-ekonomija lokali titmexxa b'mod dilettantesk. lil qoddim dan il-persuna kellu jsir il-Ministru għall-Finanzi. Fuq kollox xikluna fakkar kif l-interess tal-Partit Laburista huwa l-interess tal-poplu kollu. Interess li wassal għal tkabbi f-diversi aspetti fostom l-ekonomija u l-impjiegi. U kif Malta tant ċkejkna tat talima lill-pajjiżi kbar Ewropej dwar kif imexxu l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea id deputat Franco Merci għal li jissuċessi tal-gvern attwali pa s-serplas ta' 8 miljon euro għandu jkun eżempju għal-familji Maltin biex jqasmu l-finanzi ta' b Gvern laburista zi t-nef responsabbli mot responsabli u b-mot li ma ta' għalx li l-familji. Innu ta' il kol l-ġlida ta' gvern laburista fil-qasam ta' s biex il poplu jinaħsa l-aqwa servizz. Fakkar kif kien impenti għal personali li jkunu għal-eminati l-listi ta' stennija għalli s-soluzzjoni kienet li jizdiet il man kif il-fadġara. Bix l-lum, il fċerti joqsma minn stennija ta' 30 xar għanna stennija ta' 3 xurbis. bis. Din kienet il-raġu merċiqa l-gvern zid il-nef rikurrenti -re b’mod responsabli. Dan i-permet -ip ta' zida fil-rizorsu man bi 43% fil-iktar setturi li għamlu differenza li l-familji bħal l-edukazzjoni u s saħħa U fuq kollox din l ħidma li hija mutur bix fid li għadna kif iċċelebrajna l-ewel erba snin. السنه دمو الحمصه اللي جايين قال شفيك الكبير أضو جاي